Taħt gvern ġdid il-Bord tal-Korporazzjoni Ena Malta jkollu l-aqwa imħuħ tal-pajjiż, irrispettivament mit-twemmin politiku tagħhom. Għal dan il-mexxej Laburista Joseph Muscat waqt Business Breakfast l-4 filgħodu. Qal ukoll illi gvern ġdid jaħtar Ministru politikament responsabbli mill-qasam tal-enerġija. Irridu bord li ikun itella fih u jkun hemm fih l-aqwa imħuħ tal-pajjiż, għax dan minnu ħajiddependi il-kompetittività u l-jobs ta' pajjiżna. Jifieri, frankly ma jippurtanix il-min ħajvota persuna jekk persuna nemnu illi jista' jagħti l-aħjar kontribut biex immexxuha il-qudiem il-qasam tal-enerġija, dik il-persuna aħna navviċinawha sabiex tkun parti mill-sistema ta' tmexxija. Hekk iddikjara Joseph Muscat meta kienet iwieġeb numru ta' mistoqsijiet ta' rappreżentanti tas-setturi tal-industrija, tal-manifattura u tal-imsieħba soċjali dwar il-pjan tal-Partit Laburista għal roħs fil-kontijiet. Joseph Muscat qal li bħala Prim Ministru se jkun hu l-persuna responsabbli minn dan il-qasam li jiddeskriva bħala kruċjali għal pajjiżna. Dan il-proġett ħankun responsabbli għalih jien bħala Prim Ministru kemm il-darba ningħataw il-fiduċja. Flimkien miegħu bħala parti mill-viżjoni ta' gvern ġdid ikun hemm Ministru responsabbli direttament mill-enerġija. Ma jistax ikun li qasam tant kruċjali li ħalli impatt fuq il-kompetittività ta' pajjiżna jitħalla mwarrab jew ikun parti żgħir minn ministeru ieħor kbir. Din se tkun parti mill-istruttura ġdida ta' gvern ġdid għal Joseph Muscat. Flimkien miegħi jkun hemm il-Ministru responsabbli mill-enerġija. Imma għandu jkun hemm focus ta' responsabbli politiku fuq l-enerġija illi dan il-qasam ma jistax jitħalla fil-ġemp imma għandu jkollu rwol ċentrali. Il-mexxej Laburista spjega kif it-tnaqqis ta' 25% fil-kontijiet tad-dawl u t-tnaqqis ta' 5% fil-kontijiet tal-ilma se japplika għan-negozji kollha mill-ħwienet iż-żgħar għar-ristoranti u għall-fabbriki. Joseph Muscat qal li jeżisti interess qawwi min-naħa tas-settur privat fil-proġett li qed jipproponi l-Partit Laburista u li permezz tiegħu se jorħsu l-kontijiet. Il-privat huwa interessat ħafna. U mhux privat internazzjonalment biss, imma qed inħoss ċertu interess qawwi li qed jikber anke fil-komunità kummerċjali Maltija li ġustament qed tara l-qasam tal-enerġija bħala a growth sector. Post fejn nistgħu noħolqu green jobs li jagħmlu sens, green jobs li jħallu l-qlieħ, green jobs li joħolqu aktar ġid. Qal li l-pjan li qed jippreżenta l-Partit Laburista jista' jsir għaliex huwa ippruvat u diġà ġie implementat f'pajjiżi oħra. Dwar il-kritika li qed issir fil-konfront ta' dan il-pjan, Joseph Muscat saħaq li minkejja li l-gvern preżenti kellu 25 sena jaħsibha f'dan il-qasam għażel li jmur għal heavy fuel oil. Kieku pajjiżna mara l-gass, il-familji u n-negozji kienu jgawdu minn kontijiet orħos. Dwar il-kritika li l-investiment huwa kbir, il-mexxej Laburista qal li jippreferi li jkun ikkritikat li taħares fit-tul milli jkun ikkritikat b'nuqqas ta' pjanar. Qal li l-Partit Laburista rnexxielu jibdel il-frame